Il-vot ta' referendum tal-poplu Ingliż u r-reazzjoni taċ-ċittadini Ewropej huwa messaġġ ċar li l-Ewropa trid tinżel l-arroganza li għandha u tneħħi l-idea li tagħha biss tajjeb u ta' ħadd ieħor huwa ħażin. F'intervista fuq One Radio, il-Prim-Ministru Joseph Muscat stqar dan fil-waqt li għamilha ċara li hu kritiku tad-deċiżjoni tar-Renju Unit għaliex Brexit mhijiex is-soluzzjoni għall-problemi li qed jaffaċċjaw. Anzi, issa l-poplu Ingliż poġġa lilu nnifsu f'sitwazzjoni fejn qiegħed waħdu jipprova jsib is-soluzzjonijiet. Madankollu saħaq li wieħed irid jifhem li din id-deċiżjoni kienet imnebħa midwejja li ħassil poplu. Nifhmu kif ħaġa żgħira affarijiet żgħar jagħmlu differenza fil-ħajja tan-nies meta ħadd ieħor jitħagbina x'ngħidu il-prezz tal-petrol raħastu sens jew għax il-prezz tal-uniformijiet raħas, dik tagħmel differenza kbira fil-ħajja tan-nies. Dik li żomna li ma nkunux parti minn sistema elitista, imma li aħna nkunu qegħdin hemmhekk biex nirrappreżentaw lil poplu Malti u Għawċi kollu kemmu. Il-Prim-Ministru sostna li jifhem li l-poplu Ingliż se taħassu intimidat mis-sistema elitista f'pajjiżhom jew pajjiżi oħra Ewropej. Għalhekk huwa kruċjali li gvern jibqa' f'kuntatt dirett mal-poplu biex ma jasalx f'sitwazzjonijiet estremi. Żgur ma naqbilx ma' min jgħid dawn ma jifhmux dawn għamlu xi ħaġa illi ma tagħmel sens u l-Ewropa hija tajba. U l-Ewropa hija perfetta. L-Ewropa għandha ħafna problemi, l-Ewropa għandha problemi fundamentali. U trid tieħu tagħlimiet kbar, tagħlimiet qegħdin hemmhekk għal kulħadd. Fuq kollox, Joseph Muscat stqar li minkejja l-problemi kollha li għandha l-Unjoni Ewropea, pajjiżna huwa xempju ta' kif pajjiż xorta jista' jkun suċċess jekk jgħix il-problemi li affaċċjaw in-nies. Irridu nkunu l-partit ta' kulħadd, irridu nkunu il-moviment ta' kulħadd u ma tistax għax bniedem jitkellem fuq il-biża tal-immigrazzjoni, li bniedem jibża jitkellem dwar il-biża li jitkellem fil-post tax-xogħol tgħidlu inti razzisti jew inti injorant. Le, għejx il-ħajja ta' dik il-persuna. U dak li jżomm fil-fehma tiegħi lill-Partit Laburista Malti in touch ma' n-nies illi nifhmu dak li jkun għaddej mill-ħajja tan-nies kulħin u f'kull moment.